Il-Kap Nazzjonalista iddikjara li Malta mhix pajjiż serju. Għal dan waqt li kien qed jagħlaq il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista li tratta l-bidliet fl-istatut li tqabbad jagħmel is-Segretarju Ġenerali ta' Tmeninijiet Luis Gallia. Tal-pajjiż mhuwiex serju! Din id-dikjarazzjoni ta' Delija tistona ma' dak li qalet il-Kummissjoni Venezja. Il-Kummissjoni Venezja faħret il-passi u riformi storiċi li qed jieħu l-Gvern fejn preżenta proposti fost oħrajn għal riformi fil-ġudikatura favur it-tisħiħ tas-saltna tad-dritt u l-governanza tajba f'pajjiżna. Il-proposti prattikament kollha tal-Gvern ġew milquha mill-Kummissjoni Venezja u issa jmiss li dawk jiġu abbozzati f'liġijiet li jgħaddu mill-Parlament. Madankollu Adrian Delija beda jbeżza bil-babaw. Fejn jintilfu l-impjiegi? Il-Kap Nazzjonalista għal dan anki wara l-fl-aħħar jiem ġie ppubblikat stħarriġ fuq is-settur tax-xogħol li wara kif l-ewwel kwart ta' din is-sena l-impjiegi f'Malta żdiedu b'5.5% meta mqabbel mal-istess kwart tas-sena li għaddiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.